L-erba li għadda l-kap tal-Oppożizzjoni tkellem fil-Parlament dwar is-self li Malta qed tintalab tagħti lill-Greċja. L-ekonomista Giovella Bonnici interpreta d-diskors ta' Joseph Muscat bħala wieħed f'waqtu. L-intervent tal-mexxej laburista Joseph Muscat kien f'waqtu għax naħseb li rifletti l-preokkupazzjoni tal-poplu Malti dak li qed jiġri fil-Greċja u b'mod ġenerali fiż-żona euro. Il-poplu Malti jaf li mifni b'dejn nazzjonali ta' aktar minn 4,500 miljun. Giovella Bonnici qal il-poplu Malti ma jistax jifhem kif qed terġa' jintalab biex jagħmel tajjeb għal Greċja u l-pajjiżi l-oħra li jinsabu f'sitwazzjoni simili. Naħseb il-punt tal-mexxej laburista jiena hu li l-gvern jeħtieġ li jkun iktar onest u trasparenti u jfehhem lil poplu dak li qed jagħmel f'ismu ġewwa Brussell. L-ekonomista jgħid li huwa importanti li l-Gvern Malti jibda jaħdem biex ma jispiċċax f'sitwazzjoni simili għal dik tal-Greċja. M'hemmx dubju li f'dawn iċ-ċirkostanzi jeħtieġ li l-Gvern jibda jaħdem biex jonqos id-deficit avolja għadda l-bot milli jibda jonqos id-dejn nazzjonali. Giovella Bonnici sħaq fuq l-importanza li jonqos id-deficit billi l-Gvern jikkontrolla l-infiq u l-ħela u mhux iżid il-piżijiet fuq il-ħaddiema u l-klassi tan-nofs li ma jifilħux għal aktar spejjeż.